Għad-9 sena konsekuttiva, Malta ġiet fl-ewwel post fl-ILGA Europe Rainbow Map Equality Index. Dan l-indiċi dwar l-ugwaljanza ikejjel id-drittijiet ċivili u drittijiet umani li l-komunitajiet LGBTIQ+ ikunu qegħdin jesperjenzaw f'49 pajjiż Ewropew. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg espremiet is-sodisfazzjon li dan kien it-tieni ċertifikat pożittiv għal Malta din il-ġimgħa minn żewġ organizzazzjonijiet internazzjonali fil-qasam tal-ugwaljanza u l-inklusività. Fil-fatt rapport ġdid tal-Aġenzija Ewropea dwar id-drittijiet fundamentali wera li l-persuni LGBTIQ+ f'Malta mhux biss kisbu id-drittijiet ċivili mistħoqqa iżda huma integrati u aċċettati fis-soċjetà filwaqt li hemm ferm inqas diskriminazzjoni u preġudizzi fil-konfront tagħhom ferm aħjar mill-medja Ewropea. Sanittant waqt li rimarkat li dan u rekord bla preċedent għal pajjiżna, is-Segretarju Parlamentari Buttigieg qalet li dan l-unur għandu jkun ċelebrazzjoni għal valuri li jiddistingwu lil poplu Malti li kien kapaċi jeleb il-preġudizzji tal-passat u jaċċetta l-inklusività u l-ugwaljanza waqt li raddet ħajl lil dawn l-individwi u organizzazzjonijiet għal ħidma tagħhom ħeġġet biex Malta ma treġġax l-arloġġ lura f'dan il-qasam waqt li tenniet l-impenn tal-Gvern biex dawn id-drittijiet umani ikomplu jissaħħu f'Malta u f'pajjiżi oħrajn.